Jiena dejjem ngħid, ma rridx naħares il-ġewwa qabel ma nħares il-barra. Ħa nara x'qed jiġi, x'qed isir. Titilu kont fil-skola u kellem tifla tal-primarja għal li dispjaċik intik ma tibqax tiktab iktar. Għattilek ma nixxi ngħid li ħadna ħalli. Tgħid dispjaċilik ma nibqax naqra aktar. Għax niktab aktar importanti, jfisser ma nixxi ngħid. Imma l-ħares qatt ma nibqax naqra aktar. Għax jiena nħossi li meta aħna naqraw, jiena mhux nitgħallem il-Malti jew l-Ingliż. U l-itfal li wkoll ħafna drabi l-itfal aħna daħħalhom f'moħħhom li naqra bil-Malti biex nitgħallem il-Malti. U bl-Ingliż lejn naqra biex insib da maħjar milli jien. Biex niskopri li n-nifsi. Skoperta li suppost nibqgħod dejjem minna ħajjitna kollha. Niskopru l-nafus. Għal darba C.S. Lewis, il-famuż kittib tan-Narni, eċetera, kien qal aħna naqra ewwel ħaġa waħda. Biex nindraw li maħniex waħedna. L-inti f'dan l-univers m'intix waħdek. U dak li għaddejt minnu inti qed taħseb xi ħaġa eċċezzjonali ġejlek biss, hemm ħafna qablek għaddew minna u faċċawha b'mod aħjar minnek, eċetera, eċetera. Jiġifieri dan norbtu ħafna jiena ma li kien qed jgħid Manuel dwar il-kittieb li jaspira li jkun jikteb il-konsonanti. Irridu nagħmlu x'qed isir, ovvjament mhux biex nimitawh, imma biex nassorbuh nagħmlu tagħna. Bħalma il-metafora semmet l-ewwel ta' min jagħmel eżerċizzju fiżiku, inti tagħmel eżerċizzju fiżiku, l-atleta, l-futboler, pereżempju, jkolli kellek trattat biex dak l-eżerċizzju li kellu jidħol ġuki jitrasformah u mbagħad juri jiffjorixxi waqt il-logħba. U l-istess aħna mela ta' kollu. Punt ieħor illi kont ħansemmi ħafna jiena u semmi ħafna huwa il-famuż li jiena ma' jaf kemm inħobbu Gaetano Buttigieg. Jien naħseb li Gaetano Buttigieg għad għandu x'jallimna. Għandna xi nitalmu minnu. U jien kont qed niltaqa' ma' xi ħadd mit-tfal tiegħu u Manuel jagħmel bħali nażgur, dejjem inħeġġuhom fitxu għadu d-dawl b'mod li jkun aċċessibbli għal kulħadd ix-xogħol jidbar ta' Gaetano Buttigieg. Veru minn bil-problema tal-copyright, dik il-ħabta ma kellhomx il-problema tal-copyright, għax Gaetano kien jaqbad konsonant ta' Sanremo jew kellha ta' li tkun fil-top 10 u jagħmilna l-kliem bil-Malti. Imma għandna x'nitalmu minnu għax tant kellu rispett kbir lejn il-kelma. Jiena affissat fuq l-aċċenti. U kemm niddejjaq jien meta nara l-aċċent tal-kelma mhux qed jimxi mal-aċċent tal-mużika, jew il-mużika mhix tirrispetta l-aċċent tal-kelma. Jidher li Bob Dylan, minn għalija Bob Dylan kien jgħid, if you don't say it, don't sing it. Jien ma nistax ngħid il-kelma jien naf univers u nkanta univers u din jiena tweġġani ferm għax inħoss illi xi ħadd jekk ma kienx il-kantawtura jew stess li qed jagħmel mużika. U xi ħadd forsi mhux qed jifhem eżattament il-kelma fejn imixja. F'dil ħaġa Gaetano Buttigieg li l-mużika tiegħu kienet lesta diġà għax hu qed jagħmel fill-in the blanks ġol mużika, imma kien jirrispetta immensament. Kellu interessanti wkoll Gaetano Buttigieg kien il-fatt li kien jersaq ukoll lejn it-tema tal-kanzunetta. Pereżempju niftakar il-Varze della Strada. X'għamel biha din? Kiteb kanzunetta fuq Stadarjani. Meta dik il-ħabta kien tuħat jippassiġġa u tilgħu miżen. Ġifieri anke t-tema stess, ġieli anke il-ħoss, kien jieħu il-ħoss tal-kelma, pereżempju tat-titlu, u dan idawru bil-Malti, kellu kapaċità immens f'dari. Manuel semma wkoll lil Charles Close. Xi ħaġa li llum naħseb spiċċat kompletament u li Charles Close kien jagħmluha b'hekk ikun ikkommissjonat kien il-jingles bil-Malti tar-reklam. Illum dawn radissum ismu ftiru smajt wieħed u għad aħla xkull waħda. Insejx kien. Imma niftakarhom ħafna minnkom illum tal-età tiegħi ma rajnx insomma. Kien qabel Radio Muskettin ikun sponsorjat ġili minn xi tratt tal-ħasil jew bil-Microsoft. Eżatt. Kienu jagħmlu dawn il-jingles bil-Malti dawn il-lirika anke għal-reklami. U li din ukoll illum. Kważi tal-ħasil ta' ħwejjeġ. Xoħt minnhom niftakarhom bħalissa ħarġu minn moħħi, ma x'nu ngħid tara din kif kienet dan tal-Wembley tal-ġelati.
Il-Wembley tal-ġelati kellu som. Marsu. L-Ajax niftakar tas-sabu taħt l-Ajax. 7-Up il-Marsovin kellhom ħafna żomm. Jiena ma rridx intawwal ħafna xi naf illi ma rridx nagħmel taħlit hawnhekk imma miftuħ għall-diskussjoni. Però xtaqt insemmi 3 punti illi jiena narahom kultant neqsin fil-kitba tal-kliem tal-kanzunetti. L-ewwel waħda hija kemm kultant ċerti kittieba għandhom bagalja ta' jargon, ta' klixejiet, u jużaw dejjem dawk. Kultant anke fir-rima. Kultant tajt jekk nisma' l-kelma ġejjien, ma nafx ilu ġej l-aħħar vers il-qudiem se qabel magħha. Għax dem dik qablu magħha. Jekk għandna magħna mela tagħna ħaqabel magħha. Ma jkunx hemm oriġinalità. Anki fl-għażla kultant tal-kelma. Kif tafu intom u għafkulħat xbetna xejn ġdid. Is-saħħa tal-kittib huwa li jsir metafori ġodda, tixbiħat ġodda, vokabular ġdid, u mhux dejjem idur dik il-bagalja tas-soltu ta' klixejiet li nisimgħu ħafna u dejjem nirrepetuhom. U il-punt ieħor huwa illi xi drami insib jiena illi f'ċertu lirika nippruvaw iktar nitkellmu fuq ħafna punti, flok iktar nikkonċentraw fuq xi ħaġa waħda biss. Pereżempju, jien naf jekk jiena ħan nitkellmu fuq l-ambjent, pereżempju hija tema li popolari ħafna llum u jalla tibqa' għax għandna bżonn nitkellmu fuqha. Imma flok iktar fuq l-ambjent in ġenerali, nitkellem fuq ħaġa waħda biss mill-ambjent. U li dik tkun rappreżentattiva mbagħad ta' xi ħaġa usa. Ġifieri ikun aħjar kultant illi niffokaw minn nipprova ngħidu ħafna affarijiet. Nippruvaw fil-kanzunetta immissu mit-telf ħaġa. Imma kun aħjar indejquha u nidħlu fiha. U l-aħħar punt, kif tafu intom, l-arti kollha jinnemmen distrieħ mhux fuq x'qed ngħid. Imma kif qed ngħid. Jiena nħobb insemmi nirrakkuntaw ċajta. Ma jaf kemm nħobb il-ċajti. L-istess ċajta jista' jgħidilek xi ħadd jifqad mid-daħk. U mbagħad jgħidilek xi ħadd ieħor tbaħħar li jekk tajlu suppost nidħak. U tkun l-istess ċajta, il-kontenut ikun l-istess. Imma wieħed jaf kif jgħid, l-ieħor ma jafx daqshekk kif jgħid. L-arti nħossila li hija kollha, l-arti kollha kemm hija. Kultant mhux qed ngħidlek importanti, imma kif qed ngħidlek. Jiena ħobb isemmi fil-pittura, pereżempju, x'pinġa Van Gogh, pinġa kamra tas-sodda tiegħu bil-friċi u siġġu. Xi suġġett partikolari da? Pinġilna xi ħaġa mill-mitoloġija Griega bla la tifaqqu s-sajjetti xejn minn da. Kamra tas-sodda bil-friċi bħallek u da xejn ta' siġġu. Imma il-mod kif għamilha ġiet werkuba. Mela anki aħna, ħafna drabi aħna, kemm kanzunetti nkitbu fuq l-imħabba, il-kilma rjasata. Issa, stalik, il-kittib, għandek jasib mod ġdid, mod oriġinali, kif tikteb fuq l-imħabba. Għalina ngħid li għandna nipprovaw nfittxu, imma din kif ħanajda jiena li jkun mod ġdid. U hemm nagħmel jaħseb li tkun interessanti. Ħana qafa hawnhekk forsi konna ċas niftu aktar.